Quddiesa tat-tfal iddawret f'kampanja kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF proposti u li qed jiġu diskussi fil-Parlament. Ħafna kienu xxukkjati b'dak li seħħ fl-aħħar jiem fil-Knisja tax-Xewkija f'Għawdex, hekk kif il-qassis Joseph Bajada qal lill-grupp ta' tfal li kellu qudiemu li bis-servizz tal-IVF il-Gvern se jkun qed joqtol it-trabi Maltin u Għawdxin. Permezz ta' din il-liġi illi għaddejja f'Malta, x'ser jiġri? Jekk tgħaddi ħafna babies Maltin u Għawdxin ser jispiċċaw jew jinqatlu jew inkella jsiru oġġett li tista' tixtrihom, tista' tpartathom. Wara li rakkonta l-ġrajiet mill-Bibja, il-qassis qal li hemm ma jistax ikollu wlied, iżda hemm mod u mod kif tgħix din ir-realtà jibsa. Minkejja dan, ma tantx deher li għandu kompassjoni għal dawk li jażlu jippruvaw jibnu familja u jsibu diffikultà. It-trabi imnisla f'laboratorju ma nistgħux nirriduċu din il-ħaġa bħala kwistjoni politika. Il-ħajja lajja nazzjonalista u laqqas laburista jew ma nafx li ma partiti għandna aktar. Għadd ta' ġenituri għamlu kuntatt ma' One News fejn qalu li baqgħu xxukkjati b'dak li semgħu lil ulidhom jirrakkontaw meta dawn waslu lura d-dar mill-Quddiesa. Dan iktar u iktar meta skoprew li fl-aħħar tal-omelija l-qassis ħareġ karta u beda jġiegħel li tfal jiffirmaw bilan li jimbagħad jibgħat il-karta lill-Ispeaker tal-Parlament. Saħansitra wieħed rigal lil dawk li jiffirmaw. Nixtieqkom li niffirmaw din-littra. Din-littra tafu l-min ħanibagħtuha, dawk li ser jiffirmawha ħanibagħtuha lil dak li jieħu ħsieb imexxi l-Parlament. Le mhux Joseph Muscat, jismu Anġlu Farrugia. Wara l-Quddiesa fl-oratorju ser nagħtukom dan il-booklet. Dawk li jiffirmaw jistgħu jaqraw hekk. Illum bil-firma tiegħi ipprovajt niddefendi l-ħajja ta' baby. Wagħti isem dak il-baby. F'temp ta' ftit sigħat, il-filmati li qed inxandru f'dan is-servizz tħassru minn fuq il-midja soċjali tal-parroċċja tax-Xewkija wara l-kritika kbira li qalgħu. Intant, omeliji f'parroċċji oħra wkoll weġġgħu in-nies għal raġunijiet differenti. F'Birkirkara, Nikolas Dublé għamel omelija li matula attakka s-servizz tal-IVF fejn qal li dan ma jirrispettax id-dinjità tal-bniedem. Dan waqt li ddeskriva li tfal ikkonċeputi f'laboratorju bħala prodott. Il-kampanja fost it-tfal komplet ukoll b'emails il-ġenituri li għandhom uliedhom fis-skejjel tal-Knisja fejn il-ġenituri rċivew talba biex jiffirmaw il-petizzjoni lill-Parlament ta' ċertu Emanuela Kawki.